Raġel ta' 38 sena mir-Rabat li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti inħeles mill-arrest wara li fil-qorti ġie mixli li jeddet lill-ommu. Fl-awla l-ħadd ommu qalet li seta' tieħ ċans 4 ġimgħat biex joħroġ mid-dar u jsib post alternattiv fejn joqgħod. Sa dan it-tant qalet li lesta toħroġ mid-dari. Ir-raġel ġie mixli li jeddet lill-ommu u sibt inkluż b'mezzi ta' komunikazzjoni u beżża. Barra minn hekk l-omm stqarret li saħansitra lesta tħallaslu 400 euro għall-kera hemm basta ma jkunx qiegħed joqgħod magħha fid-dawl li għandu problemi ta' rabja. Fl-awla l-imputat għamel diversi akkużi fil-konfront ommu fosthom li tajt ħaġa u tagħmel oħra li użatu biex isawwat lil misieru u li tabbużah psikoloġikament. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffrat Żammit tat il-ħelsien mill-arrest lir-raġel fuq garanzija personali ta' 10,000 euro dan filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni favur l-omm li jekk tinkiser l-akkużat jista' jieħel sa sentejn ħabs u multa ta' 7,000 euro. L-imputat ġie ordinat jiffirma darbtejn f'ġimgħa f'assa tal-Pulizija filwaqt li nħarġet ordni ta' trattament favurih biex jindirizza il-problema tar-rabja. Uro Zelna Taljan ta' 22 sena ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammetta li sawwa 3 żgħażagħ. Il-każ seħħ isir filgħaxija fi stabbiliment f'Paċeville fejn l-imputati kaġuna ġrieħi gravi li żewġ żgħażagħ u ġrieħ ħfief li żagħżugħ ieħor kollha Taljani. Quddiem il-Maġistrat Claire Staffrat Żammit l-imputat qal li se jitlaq minn Malta jumejn oħra. Għaldaqstant wara l-ammissjoni tiegħu ġie kundannat is-sentenza ta' ħabs sospiża u multat 1,500 euro. Ali Ahmed Mohammed, Sudaniż residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar, inżamm arrestat wara li kien mixli li weġġa' ħafif u għeddet sitt uffiċjali tal-Pulizija waqt argument fil-Marsa. Fil-qorti ntqal kif il-każ seħħ is-sibt filgħaxija meta qam argument fil-Marsa wara li l-imputat allegatament mar fuq missieru żewġ titfal qalilhom li għandhom jagħtuh 100 euro imbagħad ħadulhom il-mowbajl u tilaq jiġri. L-imputat kien aggressiv mal-Pulizija u tieħed l-isptar Mater Dei biex tkun analizzata l-kondizzjoni medika tiegħu. Fil-dawl ta' dan il-qorti talbet biex isirlu eżami mediku minkejja li ordnat biex jinżamm arrestat.